Mill-14 ta' April li għadda daħlet fis-seħħ liġi dwar is-separazzjoni tal-iskart b'mod mandatorju. Din il-liġi tapplika mhux biss għad-djar imma wkoll għall-entitajiet tal-gvern u dawk privati u kumpaniji kummerċjali fi ftit kliem għal kulħadd. News kellem ma' Marie Claire Cappello, uffiċjal fih dan l-era, dwar l-importanza u l-vantaġġi li l-iskart ikun separat b'mod għaqli u tajjeb. Is-separazzjoni tal-iskart aħna qed isir blan li ovvjament l-ewwel ħaġa nipproteġu l-ambjent ta' madwarna u naqsu t-tniġġis li jiġi kawżat mill-iskart li niġġeneraw, apparti minn hekk irridu naqsu l-ammont ta' skart li qed jintbagħat lejn il-miżbla kif ukoll intejbu l-kwalità tal-materjal li jista' jiġi riċiklat sabiex aħna ovvjament ikun nistgħu noħolqu riżorsa ġdida u aktar sostenibbli u innaqsu l-istress mill-riżorsa mill-materja prima. Il-pubbliku għandu jkompli jara li t-tnejn l-erba' u l-ġimgħa joħroġ il-borża l-bajda bl-iskart organiku, il-ħamis il-borża l-ħadra jew griża b'iskart riċiklabbli bħal plastik u t-tlieta u s-sibt tibqa' tinħareġ il-borża s-sewda. Mill-14 Ottubru li ġej se jidħlu fis-seħħ multi għal dawk li ma jisseparawx l-iskart kif suppost u għal obbligu ta' kulħadd li l-iskart kollu jkun separat b'mod tajjeb u jitqiegħed b'mod għaqli fil-borża tajba. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jidħol fuq l-internet fuq is-sit wastecollection.mt.